11 persuna ġew arrestati f'appartamenti u fi ġnien pubbliku f'San Ġiljan f'ħidma kontra l-abbuż u traffikar tad-droga. Il-Pulizija daħlet informazzjoni li f'appartament fi Triq Dragonara kienet isir traffikar tad-droga u meta l-Pulizija tad-Distrett marru fuq il-post sabu żewġ żgħażagħ 20 u 22 sena mill-Latvja u Spanjola ta' 33 sena. Fit-tfittxija li saret bl-għajnuna tal-Klieb tal-Pulizija instabet sustanza suspettata kannabis fil-kamra tas-sodda. Fl-istess appartament instabu aktar oġġetti relatati mat-traffikar tad-droga. Il-ħidma soktat fi ġnien pubbliku ftit il-bogħod mill-appartament fejn ġie nnotat li xi persuni allegatament setgħu kienu qed jabbużaw mid-droga u persuna allegatament tbieħ id-droga. Hemmhekk ġew arrestati 8 persuni mis-Somalja. Il-persuni kollha ġew mitkellma mill-Pulizija mis-Sezzjoni tal-Immigrazzjoni. L-uffiċjali għamlu wkoll tfittxija f'residenza fi Triq Dragonara fejn instab Somalu ta' 30 sena li allegatament kienet ibieħ id-droga. Fir-residenza nstab ammont ta' droga suspettata kannabis u miżin. Dawn l-arresti saru f'ħidma konġunta bejn il-Pulizija tad-Distrett ta' San Ġiljan u ta' Tas-Sliema flimkien mas-sezzjonijiet tal-Klieb u tal-Immigrazzjoni tal-Pulizija.